Il-kummenti tal-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna ma' Net News li l-pakkett finanzjarju li ħabbar il-Gvern u bażuka budget aqwa minn tal-Ġermanja ġab reazzjonijiet imħalta minn dawk fis-settur finanzjarju u ekonomiku. Meta kien intervistat fil-programm Net Live, l-ekonomista Lino Briguglio qal li dan il-pakkett kien l-aktar indirizzat lejn in-negozji li għalkemm mhix ħaġa ħażina wieħed irid jara kif se jaffettwahom verament. Jekk x'ħad taħdem jew le dejjem ma nafux. Inti meta bażuka għala inti semmita, meta bażuka tispara ma tarqodx it-target qatt ma tissaħħa, jiġifieri issa naraw jekk laqgħet it-target. Dan hekk kif l-ekonomija Maltija tiddependi ħafna fuq it-turiżmu, ħafna aktar minn pajjiżi Ewropej oħra, u għalhekk peress li seddu ma tirkupra, ibassar li l-ekonomija se tiġkien b'aktar minn 6%. L-ekonomista wissa kontra l-pressjoni li qed issir mill-politiċi biex il-banek ikunu aktar laxki, speċjalment mas-settur tal-kostruzzjoni, għax timpatta r-reputazzjoni tagħhom. Il-banek irridu jqogħdu attenti ħafna u qed jagħmlu issa biex ma jħoss riskju jibda bżonn. Lino Briguglio saħaq fuq il-fatt li l-kriżi pandemika kixfet l-importanza li nkunu dipendenti fuq il-prodott agrikolu Malti wara li l-Gvern għal diversi snin ta' bissiq lil dan is-settur tant li fost l-oħrajn issagrifika bosta liqi biex iwessa t-toroq u qajla għenhom. L-ekonomista temm jgħid li l-kriżi kellha ġiel li l-Gvern jerġa' jaħseb fuq xi triq irid taqabbad lil pajjiżna għall-futur filwaqt li evalwa d-dipendenza tal-pajjiż fuq industriji riskjużi u li jħammġu. Kellna ċans u għad għandna ċans. Naħsbu sew x'irridu. Aħna rridu nibqgħu sejrin inħammġu l-arja, naqgħu fuq il-bankini, ħaddiema jmutu fil-kostruzzjoni, nies mhumiex sejf darhom. Trab ma kollhom kien. Irridu tbqgħu sejrin. Jew irridu pajjiż tagħna isurġi minn sabiħ barja nadifa u affarijiet bħal dawn. Min-naħa tiegħu waqt l-istess programm ipparteċipa wkoll id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' Minħaddem Joe Farrugia li qal li minkejja bosta kumpaniji qed jagħmlu minn kollox biex iżommu lil ħaddiema tagħhom fl-impjieg, it-tnaqqis fis-suppliment tal-paga kien prematur. Għaldaqstant, it-tkeċċijiet fix-xhur li ġejjin huma inevitabbli. L-importanza ta' kollu mill-aspett ekonomiku dejjem mill-aspett ta' saħħa huwa li nitilfu kemm jista' jkun mill-inqas impjiegi. Issa dan faċli tgħidu, imma impjiegi ħaj jintilfu u anke fix-xhur li ġejjin ħaj jintilfu l-impjiegi u li wieħed ma jistax jimmaġina xenarju fejn ngħidu ara ħajqos il-qatt fl-4 xhur li ġejjin, il-probabilità mhijiex ħadd tkun hekk. L-ME qed tistenna wkoll li mhux biss pajjiżna jidħol f'riċessjoni twila, iżda li n-negozji affaċċjaw telf kbir fit-dħul u l-profitt. Matul din is-sena ħafna kumpaniji jafu l-ħadhom it-telf. Imma hemm telf li hu sostenibbli, l-iktar jekk wieħed ikun qed jipproġetta li huwa għal perjodu definit, tgħid għal sena. Imma mbagħad hemm rati ta' telf li kumpanija ma tkunx tista' issostnih, allura twaqqaf l-opera tagħha. Joe Farrugia temm billi bassar li l-impatt tal-pandemija fuq l-ekonomija se tkaxkar għal diversi xhur, b'ċerti setturi saħansitra jintlaqtu għal diversi snin u għalhekk il-Gvern għandu jippjana fit-tul lil hinn minn Settembru.